Wara li l-Gvern ammetta s-serq fil-kontijiet ta' dawl u l-ilma, issa l-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli mhux qed tikkommetti ruħha li l-Gvern se jagħti lura l-flus li nsterqu minn dawn il-kontijiet. Il-Gvern Laburista se jkun qed jagħti l-flus lura li nsterqu mill-kontijiet ta' dawl u l-ilma? Il-Gvern Laburista se jara li jkollna sistema li n-nies iridu li trid tiġi indirizzata. Dan b'differenza l-Partit Nazzjonalista li wieħed li gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jirrifondi lura lil poplu il-miljuni li nsterqu mill-kontijiet ta' dawl u l-ilma. Il-budget li tressa it-tnejn li għadda kien l-ewwel okkażjoni li fiha l-amministrazzjoni ta' Robert Abela ammettiet is-serq sfaċċat fil-mod kif qed jinħadmu l-kontijiet tal-arms. Intant saqsejna wkoll il-Mirjam Dalli dwar id-deal tal-Electrogas, deal skandalus li kien anki kundannat mill-Awditur Ġenerali. Dwar dan iżda l-Ministru naqset milli twieġeb u meta erġajna saqsejna dwar dan għaltinna li diġà kienet wieġbet. Dwar l-Electrogas, ma għamilx referenza għall-Electrogas. Rispondejta. James Aronellu, Net News.